Din receptele sunt anulumi, aclamare, blagi. E recepta hafifa hafna, tamila 53. Kulman dek xin, fe 15 minuta tibdija u tispiċa. Kulman dek 12 minuta jiena tiġajt insajja l-laġina, wek, biex ma naħlu xirħin, et insaxħaf t-zejt u sen għalli il-tew. Mat-tew sen għalli il-basar, jien għandi il-basar tal-kurrat. U sen żid il-kramari. Kramari mhux se qatt tagħhom għax tajt, kramari żgħar. Ovvjament tal-friża. Naħsu dejna, dejja maħna sokejna qabel nibdew, nurkom tajjeb nissaqhom minn fuqhom minn taħt. Għaddu, iġaħdu l-inġa li ħasabiħa taħħu. Ma dan il-biex se nuża aġin żgħir. Aġin żgħir, kappelletti, pennette, farfalle li tridu. Se nżid nanir, mertux, ħaba, 10 tal-mija maħkuka. Il-kramari meta taqlihom joħroġ ftit ilma minnhom. Huma żbien il-kramari jagħmlu toma tajba mal-aġin speċjalment jew mar-ros tagħmel risotto. Senzit nofsijiet ta' cherry tomatoes u l-piselli. Dan huwa diġ taljan. Taljan jħobbu ħafna jużaw il-piselli. Ftit mewk. U se nattija bil-għafna għalli tkompressi. Tadattat niċċempja l-aġin. Hija riċetta sabiħa, ma tridux ħafna ħin biex tagħmluha, kol ma tridu ftit paċenzja u li taħseb għall-ingredjenti minn qabel. Jiena nħobb insajjar l-aġin hawnhekk u t-salza li nkun se nagħmel ħdejha. Biex ikunu viċin xuxin naqleb minn hemm u nitfa mal-ewwel hawnhekk. Bodri jekk intom tħarsu lejn il-kramari li jiena kelli ara kemm jiġu żgħar. Taraw kemm jiġu żgħar meta tissajjarhom dik waħda kbira. Nħallu għattek dek importanti mux li jkollna trazi, mux li jkollna ħafna liquid illi tkun dry, illi tkun dry. Fid-dixi skolla taljani, specialment kemm il-ħut, kemm il-laħam, ma tiltaqgħux ma' trazi ħafna. L-unika trazi li taljani niltaqa' magħhom fl-aġin. U l-maġġoranza tal-aġin ikun xott, ikun xott, nixef. Bil-butir, bil-żejt, karbonara li jkun dry minkejja li jkollu l-abja tal-isfar tal-bar, ma jkun dry għax li jissajja. Jiena se nżid l-aġin li huwa lest. Yeah.
Mux aħmar, aħna forsi mdorrin wis niklu għaġin ħamrani, aħmar. Nħallu ftit minuti u nkunu nistgħu nservuh mal-ewwel. Xejn ikkumplikat, xejn ikkumplikat. Li tistgħu tagħmlu min irid. Ma dan idix titfa' marfa peskol. U jagħmel toma tajba x'għandek it-tew. Għandek reġa l-ħabaq. Nipoġġu ftit weraq tal-ħabaq fuq. U taraw kemm għandna dix sabiħ bil-kramari u dejjem li qabel il-video fuq għandkom l-ingredienti. Metodu m'għandikomx għax il-metodu qiegħed fil-video, però għandkom l-ingredienti.